Familji, persuni li ħobbu n-natura manka turisti matul il-jum tal-ħadd irħewla lejn Nadira fir-riserva naturali ta' din iż-żona li bħalissa tkun mimlija ħajja aktar mis-sotu, ħajja ta' nies imma ta' ilma kif ukoll safar. Nicolas Garnier, kap tal-iskema tal-bird ringing ta' BirdLife Malta, kien qed juri numru ta' nies kif u għaliex isir il-bird ringing ċurkett xjentifiku li jagħti lil kull asfur identità u li permezz tiegħu wieħed ikun jista' jevalwa l-passa u l-imġiba tiegħu. L-ewwel ikun identifikat l-ispeċi. F'dan il-każ hawnhekk għandna bekkafik bil-Malti, Garden Warbler bl-Ingliż. Dan huwa asfur komuni li ipassi dan iż-żmien. Jisejjaħ bekkafik għax ipassi ħafna f'numru wkoll fawissu u jiekol it-tin, allura bekkafiko bil-Taljan ġejja minn hemm. Dan huwa asfur pjuttost sempliċi, għandu l-kuluri tiegħu pjuttost sempliċi u ma nistgħux narfu jekk hux mara jew raġel. Nicolas Garnier jispjega kif iċ-ċurkett huwa uniku jkollu isem uniku wkoll bl-informazzjoni apposta li tista' tintuża biex jekk asfur jgħaddi minn inċident ikun hemm fejn wieħed jista' jieħdu u wieħed ikun jaf minn fejn ġej. Ifakkar li ċ-ċurkett jibqa' għaliex la darba si asfur tiżviluppa ma tinbidilx wara jittieħdu l-qisin tal-asfur ġo tagħmir apposta rasu l-isfel. Għandu ftit xaħam forsi nista' norih. Hawnhekk dan nisfar. Pratikament la safar meta jkun wasal żmien il-passaġġ f'dan l-asfur sa ġimgħa ilu kien qiegħed l-Afrika, kien qiegħed sawt mis-Sahara. Kif ħass il-ġurnata qed titwal u ħass il-bżonn li jpassi biex jiġi fl-Ewropa biex ibejjed. Li jagħmel jibda jiekol iktar milli jkollu ġuħ. Spjega kif ix-xaħam jiġi maħżun taħt il-ġilda jkun safrani fil-kulur, jgħid li f'Malta jieqfu la safar biex iżidu x-xaħam bħala fuel biex ikompli sasqallija. Fil-ħarifa mbagħad ikun hemm bżonn akbar li jaħżnu hekk kif minn Malta jkun tfadal triq twila għall-kontinent Afrikan. U mill-informazzjoni li jiġbru miċ-xrieket x'isiru jafu. Mill-ringing nafu li ħafna mill-safar tagħna jiġu miċ-ċentru mill-list tal-Ewropa. Jiġifieri it is very unlikely li llum ħanaqbad asfur li ringjat mill-Ingilterra għalkemm ġieli kellna. Però mill-Ungerija, miċ-Ċeka Repubblika, anke minn Nord, minn Finland, minn Norway konna ta' spiss.